L-istudenti tal-inġinerija tal-MCAS tissawma wkoll eligibbli għal warrant ta' inġiniera taħt il-liġi Maltija dan wara li l-Bord tal-Inġinerija approva l-kors imsejjaħ Pre-Warrant Qualification Course. F'kummenti ma' dan l-istazzjon id-direttur tal-Istitut tal-Inġinerija u t-Trasport fl-MCAS, l-Inġinier Stephen Muscat, esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal din id-deċiżjoni ferm importanti għal diversi studenti. Għalina dal-kors u d-deċiżjoni tal-Engineering Board hija importanti ħafna għalfejn. Għax mal-200 student tal-inġinerija li gradwaw mill-MCAS dawn l-aħħar 9 snin, issa b'dal kors jistgħu jaċċedu għal warrant u jaħdmu fil-professjoni li huma tant jixtiequ. Dan kien possibbli wara li aġenzija Ġermaniża magħrufa fis-settur għall-evalwazzjoni tal-istandards fl-istudju tal-inġinerija rakkomandat lil bord tal-inġiniera biex japprova dan il-kors tal-MCAS li għandu l-kontenut akademiku sabiex iwassal biex studenti jiggradwaw minnu. L-Inġinier Samud spjega kif l-istitut għandu kollox preparat biex jibda dan il-kors. L-Inġinier saħaq li se jsiru żewġ korsijiet, wieħed għall-inġinerija elettrika u ieħor għall-inġinerija mekkanika. L-MCAS tħabbret li ħatħallassija l-ispejjeż biex isiru dawn il-korsijiet għax temmen bisħieħ f'dawn l-istudenti li ħajkunu pedament importanti għal professjoni tal-inġinerija f'pajjiżna fil-futur qrib. Intant fi stqarrija b'reazzjoni għal dan il-Ministri Imborċu Justin Caruana qalu dan il-pass qed jiftaħ beraħ l-opportunitajiet għal diversi studenti li jmorru l-MCAS sabiex jieħdu il-warrant ta' inġiniera.